Karmif Sudboniċi konferma fil-Parlament li l-investigazzjoni tal-Pulizija dwar l-allegat każ ta' korruzzjoni fil-proċess tal-privatizzazzjoni tal facilitata ta' Superjots ġit u ankemm dew proċeduri kriminali kontra persuna. dal kontra stabmod qawwi ħafna ma' dak li kien iddikjara l-Ministru Tonio Fenek, meta dan il-każ kien ħareġ fil-pubbliku f'Mejju ta' sena l-oħra. L-allegat każ ta' korruzzjoni fil-proċess tal-privatizzazzjoni tal facilitata tas kien sar pubbliku wara li fil-Parlament il oppożizzjoni Joseph Muscat. Dr. Muscat kien staqsa l-Prim Ministru jekk kien xi jaf li kienu ntalbu xi flus brabta ma' kuntratti tal-Gvern. Kien sar magħruf li qabel ma tkellem il-Kap tal-Oppożizzjoni, l ola uffiċjali fis-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru kienu ilhom sa minn Settembru 2010 minn xhur li ġew infurmati b'kasta attentat ta' korruzzjoni fil-privatizzazzjoni tal-faċilità ta' Super Il-Prim Ministru nnifsu iżda kien qal li huwa ma din l-informazzjoni qabel ma tkellem il-Kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Thank mm -hmm. you. Peppi Azzoppard il-prezentatur tal programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazjonali jikkonferma dak li għal fil orti il-Deputat Nazjonalista Ġeffri Orlando dwar it taħriġ li huwa għatal l-istess Deputat Nazjonalista li jilliet laħħar elezzjoni ġenerali. Soppardi jgħajt li huwa dejjem jajn il l-kull li jkun fil-medja. Għalix dikija xaħġa ġofie. Fil-qorti ġevri Orlando zvela li kien għata taħriġ minn Peppi dwar kif kellu f'konferenza tal fuq il-PBS l elezzjoni ġenerali u li għalija kien indbat pala ġurnalista tal-Media Nazzjonalista. Għadzo partit għabbat jamel dan mil-Partit Nazzjonalista. F'intervent telefoniku li għamel dal kważi 24 sija għara xieda tal-Deputat Nazzjonalista, għad program fuq l-Istazzjon Nazzjonali Peppi għadzo konferma li fer periodu ta' l laħar elezzjoni ġenerali u għakini ċempel il-ġefri Policino Orlando biex jara kifinu. Raġel mill-Liberja li importa 783 gramma kokaina f'Malta illuminata 12 sena ħabs u um multa ta' 20.000 euro. Samuel Wisdom kien arrestat f'Novembru tal-2008 wara li kien ġab id-droga minn Brussell lejn Malta u instab 77 -in kapsula ta' droga fl-Istonku li ma' droga kienet iġib la' mont massimu ta' 82.000 euro jek timbiħ. Wisdom ikkopera mal sabi -stab -min min l sabiex jinstab minn kien ordna droga minn Malta. Iżda l-investigazzjoni tal pulizija ma' waslu għall-ebda suspett Għax jidher li min kellu jiġbor droga beza u għatma ma mar jihu droga min antwizzidim. Il-Parlament Malti il-bira fil-axija għabell li pajizna jgħati 704 miljon euro biex jgħin li l li jinsabu f-difikulta finanzjarja fiż zona euro. Il-flus erimorru fil-Fond Msemi European Financial Stability Facility lajnuna ta' miljoni ta' euro min Malta sertinata wara qbil bejn il-Gvernu l-Oppozizjoni wara dibattitu twil mifrux fuq żewġ seduti bl-Europa distenna per għadak li kien ser jiddeċidi il-Parlament Malti. Il-Kaptu l-Oppozizjoni Joseph Muscat kien Laburista kien ta favur, li għaf l-interess ta' Malta l-munita tal-euro tkun b'saħħita. Iżda għamila ċara li minissa l-qoddim il-gvern irrit jibda jikonsulta ma l-oppozizjoni għabel ma jihu passi simili. Il-deputat laborista Alfred Sant kemnar l-erba għanke fisseduta seduta ta' t-nejn għajem ta' punti dwar il-proċedura li kien jgħat l-gvern biex jgħat il-flus. Wara l-approvazzjoni ta' Malta issa t-fadal biss il-vot favur ta' Slovakki sabiex il-proċess ikun jistaj kompli. Anġlu Farrugia l u lini laburista xoħal xol tal-ħajja u drittijiet tal-ħaddima għalli l-familji Maltin u għawċin għetu ħossu li l-level ta' iċin taħħom għetu bati. Fist rija l kellim laborista, laburista għalli kif previst z-zid għallu ta' fil-budget li ġej ser tkun ta' madwar 4,66 euro fil-ġima. Din z-zida suppost ser ta' meltajja pa' z-zida ta' li ħajja sena u kienet intenzjonata biex il level ta' iċin tal-familji ma' jaqax minnħabba fil-prezzijiet. Iżda skont il-kellim laburista Anġlu Farruġa din iż-żida ftit ser tkun effettiva meta wieħed jikkonsidra ż-żidiet fl flolitan ta' nħajja tul sena. Iż-żieda fil press medju tal-petrol biss bejn l-2010 u Ottubru 2011 kienet ta' 18-il ċenteżmu kull lidru. Konsum medju ta' 18-il lidru kull ġimgħa skont il-Household Budget Reserve dan ifisser nefqa' ta' aktar minn 3 euro u 24 ċenteżmu fil-ġimgħa fuq petrol biss. Ċilindru kas 12-il kilo qola medja ta' 4,51 euro sa' Ottubru tal 2011. Iġifiri ta' euro al u 13 ċentezmu fil-ġima, jek tuża ċilindru f'xar. Anġru Farruġa għalli fil-dol ta' dawn il-fatti, biżida fuq il-petrol u l gass jibqalek 29 29 ċentezmu mill-4 euro u 66 ċentezmu zjeda li sertinata. 29 ċentezmu l-familji Maltin irridu jkopru zjedit fl-affarijiet uħra bħal-muma fl-ikel u l-medicina. Illum l-eks Prim Ministru ta' Malta u dom Laburista Dommintov kien rilaxxat mill-Isptar Ġenerali Tawdex wara li irkupra kompletament minn pneumonia. Mintov li għandu 95 sena kien rikoverat l-Isptar ġimgħa ilu wara li kien fuq żjara f'Awdex ta' ftitjem.